Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija attenda s-Summit tal-Partit Popolari Ewropew illi sar fi Brussell. Matul il-ġurnata u kellu diversi laqat ma' mexxejja Ewropej fejn kien ċar ħafna fid-difiża tiegħu għar-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-priorità assoluta tagħna illi niġu hawnhekk u nitkellmu favur Malta, niġu hawnhekk u nitkellmu favur in-nies. Fil-fatt, fl-laqgħa mal-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani, Adrian Delija ddikjara li s-settur tas-servizzi finanzjarji f'Malta huwa wieħed b'saħħtu u fih hemm jaħdmu eluf ta' professjonisti ħabrika li ta' kuljum iwettqu ħidma importanti kemm għall-kumpaniji li jaħdmu fihom kif ukoll għall-pajjiż. In-nies iż-żgħażagħ il-ħaddiema tagħna li jiddependu minn fuq dawn is-setturi, financial services ukoll, irridu nissalvagwardjawhom. Ġejna hawnhekk biex ngħidu il-nies Maltin, il-ħaddiema Maltin huma onesti, jaħdmu u jekk il-gvern huwa korrott m'għandux ibagħat il-poplu. Maħniex se nħallu l-ftit individwi li qed iħammġu isem pajjiżna jagħmlu ħsara li dan is-settur tant importanti għall-ekonomija Maltija, għamilha ċara Adrian Delija u rrefera b'mod partikolari għall-aħħar żviluppi b'rabta mal-arrest taċ-Chairman tal-Bank Pilatus fl-Istati Uniti u qal li hu bħala kap tal-Oppożizzjoni mhux se jippermetti lill gvern ikompli jagħmel din l-ħsara kollha lis-settur tas-servizzi finanzjarji ta' Malta kemm il-lat ta' reputazzjoni kif ukoll f'dak li għandu x'jaqsam mal-eluf ta' impjiegi f'dan is-settur. Adrian Delija ddefenda wkoll l-industrija marittima waqt laqgħa oħra fi Brussell mal-Kummissarju Ewropew Pierre Moscovici u deskriva l-industrija marittima bħala vokazzjoni naturali illi Malta bniet matul is-snin bl-aqal tagħha u bl-eruq ta' xbina. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem dwar ir-reputazzjoni tajba li għandha Malta fis-settur marittimu u stqar li l-aħbarijiet ta' din il-ġimgħa m'għandhomx jintużaw biex ħallu effett negattiv fuq l-ekonomija ta' Malta. U xogħolna ekku, xogħolna li niġu hawn u jekk hemm kwistjonijiet illi bħalissa qed itebgħu ir-reputazzjoni ta' Malta, irridu naraw kif ħansibu l-għajnuna biex nelbuhom. Sadattant matul l-intervent tiegħu Delija tkellem dwar diversi temi li jkunu jinkludu Brexit, ir-relazzjoni tal-Unjoni Ewropea mat-Turkija kif ukoll l-isfida tal-immigrazzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li bħala Unjoni Ewropea ma nistgħux inħallu lil min jiddettalna l-aġenda jew it-termini ta' kif għandha taħdem l-Unjoni u qal li għalhekk il-proċess ta' Brexit għandu jkun wieħed ta' negozjar b'saħħtu u li matul nżommu f'moħħna l-interessi taċ-ċittadini Ewropej u dawk Brittaniċi. Dwar l-immigrazzjoni Adrian Delija qal li n-nies fit-triq ma jinteressahomx mill-liġijiet li jsiru mill-politiċi imma mill-fatt li d-demografija Ewropea qed tinbidel brata maġla. Dan għaliex persuni minn pajjiżi bi ftit risorsi qed jażlu li jimxu lejn pajjiżi aktar sinjuri. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija hemm is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Tal-Ppe, il-kap tad-Delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa u s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Rosalind Borchnight.